Il-Padiljun Malti għal London Design Biennale 2025 imsejjaħ Urna se jiffoka fuq tema innovattiva marbuta mal-mewt, b'enfasi fuq il-kremazzjoni u r-ritwali li jdawruha. Il-proġett jipproponi li minflok il-metodi tradizzjonali ta' tfin jew kremazzjoni individwali, il-fdalijiet umani jitqiedu f'urna waħda kbira u komunali. Dan joħloq idea ta' għaqda u kontinwità wara l-mewt. Dan tħabbar mill-Ministru għal-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici waqt żjara fil-fabbrika ta' Ħalmanvella Limited f'Ħalfar. L-urna simbolika se tkun magħmula minn ġebla tal-Franka rikostitwita, materjal lokali prezzjuż u l-proġett hu maħsub biex ikun sostenibbli u jiffoka fuq l-użu ta' riżorsi naturali. Il-Padiljun se jkun isebit fis-Somerset House f'Londra bejn il-5 u d-29 ta' Ġunju li ġej, fejn se tiġi murija din l-installazzjoni monumentali. Se jkun hemm ukoll riċerka viżiva u miktuba, flimkien ma' film li jikkunsidra l-futur ta' ritwali marbutin mal-mewt. It-tim multinazzjonali li jinkludi artisti, disinjaturi u kuraturi minn Malta u pajjiżi oħrajn qed jikkollaboraw biex joħolqu din il-viżjoni unika. Il-proġett qed jiġi appoġġjat minn diversi entitajiet fosthom Ħalmanvella li qed jipprovdu l-ġebla rikostitwita bħala materjal prinċipali għall-installazzjoni. Wara l-esebizzjoni f'Londra, l-installazzjoni se tiġi murija f'Malta wkoll biex l-udjenzi lokali ikunu jistgħu jaraw dan ix-xogħol mill-qrib. Urna u viżjoni ta' disin sostenibbli li jista' jiġi adattat għal pajsaġġi u kulturi differenti, waqt li jirrappreżenta approċċ futuristiku għal ħajja wara l-mewt.